Pajjiżna qiegħed jibqa' jżid it-turisti fix-xhur tax-xitwa. Wara li f'Jannar tas-sena li għaddiet diġà kien hemm żieda fit-turisti li ġew Malta fuq dak tas-sena ta' qabel, din is-sena kienet irreġistrata żieda ta' 6.8%. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, f'Jannar waslu 74,280 turist. Dan meta s-sena ta' qabel kienu ġew 69,500 turist. Il-maġġoranza tagħhom kienu ġejjin minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u ġew Malta għall-btala. Min-naħa l-oħra kienu madwar 8,500 il-persuni li ġew Malta għal skop ta' negozju. L-iljili fil-lukandi żdiedu b'5.4% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, b'hekk laħqu is-602,000 lejl. Il-maġġoranza tal-iljili it-turisti għaddewhom f'lukandi. Intant l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tajt li t-turisti nefqu 61 miljun euro, żieda ta' 8.8% fuq is-sena li għaddiet.